Waqt li x-xogħol fuq bosta toroq arterjali f'pajjiżna għaddej ġmielu, l-Aġenzija tal-Gvern Infrastruttura Malta irċevit 4 offerti għal bini mill-ġdid ta' triq Ħalluqa bejn ir-roundabout ta' Santa Luċija u r-roundabout ta' triq Garibaldi f'Ħalluqa. Il-Ministru għat-Trasport Ian Borċ qal li 4 offerti li ntefgħu mill-kuntratturi għal proġett ivarjaw minn 2 miljun euro għal 3 miljun u 100,000 euro, bil-valur medju jkun ta' 2 miljun u 400,000 euro. Dr. Borċ qal li b'dan il-proġett se tiżdied l-effiċjenza, is-sigurtà u l-kwalità ta' din it-triq ewlenija filwaqt li se tejjeb l-aċċess għal Santa Luċija. Dan il-proġett se jwassal ukoll għal bini ta' korsija ġdida għar-roti u l-mixi maqtuwa għalija lilin mill-4 korsijiet tal-karozzi. Ix-xogħol f'din it-triq mistenni jibda tal-waqt u se jingħaqad ma' qatt ta' proġetti li qegħdin jitwettqu biex ikomplu jitnaqsu d-diffikultajiet fl-ivvjaġġar minn u lejn in-nofsinhar tal-pajjiż fosthom it-twessieħ tal-Marsa Ħamrun Bypass, it-titjib u twessieħ ta' partijiet minn triq Diċembru 13 u triq għal Domoro, il-bini ta' 7 flyovers minn flok it-traffic lights ta' triq għal Domoro u l-mini taħt ir-roundabout ta' Santa Luċija.